Malta tinsab lesta biex mill-ewwel jum ta' Jannar ikollha l-preżenza tal-Organizzazzjoni għas-Sigurtà u l-Kooperazzjoni fl-Ewropa, l-OSCE, organizzazzjoni li tħaddam fiha 57 pajjiż mill-Ewropa, l-Amerika ta' fuq u l-Asja. Is-sena d-dieħla iċ-chairperson in office ta' din l-organizzazzjoni se jkun il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Malti Ian Borg. Jiem qabel pajjiżna jieħu fideh il-Presidenza wan jiskellem ma' rappreżentant permanenti ta' Malta għall-OSCE, Natasha Melidudej, li tenniet li kollox jinsab lest biex Malta ikollha din il-pożizzjoni prestiġjuża. Ħafna xogħol qed isir biex inkunu lesti għalkemm ma kenniex dat-tip ta' preparament kollu bħalma kellhom pajjiżi oħrajn, imma kważi lesti, jiġifieri fl-ewwel ta' Jannar ħankunu lesti biex nitilqu bil-prijoritajiet tagħna, nibdew naħdmu mal-pajjiżi l-oħrajn nisimgħu dak li jridu jgħidulna, għandna l-uffiċini lesti kważi u għandna t-tim li wkoll ġie ffurmat, jiġifieri fi ftit ġimgħat wieħed jista' jgħid li kważi għamilna il-mirakli. Hija sostniet li Malta ingħatat din il-pożizzjoni prestiġjuża fuq il-bażi ta' reputazzjoni b'saħħitha li tgawdi internazzjonalment u anke minħabba il-messaġġ konsistenti li twassal dak favur il-paċi u d-dialogu. Biex ngħid hekk fittxuna pajjiżi oħrajn u talbuna biex nidħlu biex insalvaw din l-organizzazzjoni. L-Estonja ridet dan ir-rwol, ir-Russja u l-Belarus ma ridux. U wara ammont ta' ġimgħat isu kulħadd beda jara lil Malta bħala l-uniku pajjiż li jista' jimla dan ir-rwol. Ir-rappreżentant permanenti semmiet li Malta għandha siġġu fil-Kunsill tas-Sigurtà tal-Ġnus Magħquda waqt li fl-aħħar xhur f'Malta saru diskussjonijiet dwar il-paċi fl-Ukrajna u l-laqgħat li saru f'pajjiżna bejn l-ogħla uffiċjali Amerikani u Ċiniżi. Taħseb wieħed qed jara lil Malta bħala pajjiż illi avolja huwa żgħir jista' jiġi affdat u illi meta aħna nitataw responsabbilta inġorruha sew. Melidudej qalet ukoll ma' news dwar ir-responsabiltajiet ta' pajjiżna f'dan il-perjodu li huwa iddominat minn sfidi internazzjonali bla preċedent. Ovvjament hija responsabbilta li rridu nġorruha b'serjetà kbira, b'umiltà u b'responsabbiltà kbira għaliex hija responsabbilta inti għandek 57 pajjiż, għandek gwerra li għaddejja bħalissa bejn żewġ pajjiżi li huma membri tal-organizzazzjoni wieħed ma jridx jinsa li dak huwa wieħed mill-commitments li tajna bħala pajjiżi li ma nattakkawx lil xulxin u hemmhekk għandek gwerra għaddejja, għandek ukoll konflitti oħrajn għaddejjin. Jiġifieri mhuwiex rwol ħafif, però nisperaw illi jirnexxielna, jiena fiduċjuża li se jirnexxielna jekk naħdmu tajjeb kif nafu naħdmu aħna, u mbagħad naraw x'hemm lesta lina fil-futur.